Il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta se tipprovdi biljett bir-ritorn fuq titjiriet skedati biex votanti Maltin li jgħixu barra minn xtutna jivvutaw fl-elezzjoni ġenerali fit-3 ta' Ġunju. Il-biljett se jkun jiswa 90 euro u jinkludi t-taxxi u spejjeż oħra. Bl-ivvjaġġar lejn Malta jkun possibbli mill-24 ta' Mejju sa dakinhar tal-elezzjoni u ritorn minn Malta mit-3 ta' Ġunju sa 7 ta' Ġunju. Din l-offerta tgħodd ukoll għal persuni li jixtiequ jivvutaw fis-27 ta' Mejju. Dawn jistgħu jivvjaġġaw lejn pajjiżna bejn l-24 u s-26 ta' Mejju biex japplikaw fl-uffiċċju elettorali fil-Belt Valletta sa nofsinhar tas-26 ta' Mejju. Dawn ikunu jistgħu jivvjaġġaw lura minn Malta bejn is-27 ta' Mejju u s-7 ta' Ġunju. Il-linja nazzjonali tfakkar li din l-offerta hija disponibbli għal votanti eliġibbli li huma miżżewġa lil barranin, votanti eliġibbli li qed jistudjaw, jaħdmu jew jieħdu trattament mediku barra minn Malta u votanti eliġibbli dipendenti fuq persuni barranin miżżewġa lilhom. L-ismijiet tal-persuni kollha li jaqgħu taħt din id-direttiva se jidhru fir-Reġistru Elettorali, ippubblikat fi żmien 5 ijiem mill-pubblikazzjoni tar-rid tal-elezzjoni ġenerali. Wieħed jista' jirriserva l-biljett tiegħu mill-ħamis 4 ta' Mejju billi jċempel il-call center tal-Air Malta fuq 25991230 bejn it-8 ta' filgħodu u d-9 ta' filgħaxija mit-2 sas-Sibt u mid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' filgħaxija il-Ħadd.